Kif int ħabib tiegħi inti wkoll fuq l-aħdar illum? Qed ngħid jiena u x-xef. Kulħadd l-aħdar. Sa normalment suppost taħdmu dejjem flimkien. L-fitness instructor fuq naħa. U l-xef fuq in-naħa l-oħra ikonna dawk tajbin. Ekku. Ngħixu ħajja tal-ġen. Kaverjat kif suppost. Bat ikonna dik il-ftit bżonn ta' arti ukoll fil-ħajja tagħna. Nirrilassaw, nispiraw ruħna, ġifieri il-programm tal-lum. Jekk nimirdu ġej it-tabib, dal-programm tal-lum huwa l-aktar programm healthy illi jista' jkollok. Kaverjat. U biex kompli taxxa, ikonna sezzjoni ta' għawdex ukoll. Ġifieri sena nħossni tajjeb ħafna mal-awċin. Imma fis-sezzjoni tagħna saħħa u nutrizzjoni ħanifukaw fuq il-mixi. U anki fuq il-mod kif wieħed jitlef ukoll ix-xaħmiet li m'għandniex bżonn, l-Ingliżi jsejħulhom fat loss. Imma għalfejn għandna bżonn nimxu fit-tul. Mela. Prosit ħafna. Mela, użajt din it-tema llum, Jean-Claude, minħabba illi dak li jkun meta jgħid isma' jiena ħanibda naqqas xi ftit, l-ewwel ma jiġi f'moħħu huwa naħroġ nimxi. U għaliex le? Għax il-mixi huwa approvat illi huwa mill-lieħed mill-iktar metodi dak li jkun anke huwa safe. U rħis. U rħis, ovvjament, ġifieri dik kwistjoni importanti wkoll. Imma illi sempliċement aħna lbisna komdi u klaqna l-om it-triq diġà bdejna nagħmlu tajjeb ħafna għal saħħitna wkoll. Għalfejn nagħmlu tajjeb? Missa, nibdew minn hemmhekk, ħalli nidħlu biċċa biċċa. Tajjeb ħafna. Inti qed nagħmlu tajjeb għal saħħitna. Kif? Mela, x'nagħmlu tajjeb? nibdew minn sempliċement iċ-ċirkulazzjoni tad-demm. Mela għax inti tkun qed tiċċaqlaq, qed tuża muskoli kważi kollha ta' ġismek, tajjeb, dak il-qalb qed tippompja d-demm għal dawk il-muskoli. Mela dik iċ-ċirkulazzjoni diġà għas-saħħa hija xi ħaġa indispensabbli biex inpoġġuha minn hemm. Il-fatt li ħafna minna iqattaw il-ħin bil-qiegħda. Jew fuq xogħol jew id-dar. Xorta ħafna mill-ħin ikunu bil-qiegħda. Il-fatt li ċaqlaqna dik diġà anka għal-mood, għal-mod kif inħossuna. Anka l-burdata. Ġismek diġà jieħu pjaċir għax ġismek. La iktar demm f'moħħna le. Dik waħda, u apparti minn hekk immaġnak il-ħin kollu bil-qiegħda u daqqa ġik ħsieb u daqqa hekk. Meta inti qed timxi u qed tuża l-enerġija tiegħek m'għadekx staġnat kif ngħidu bil-Malti, awtomatikament ġismek b'konsegwenza qed itik dawk iċ-ċertu moods li huma aħjar. Bad biex immorru naqra iktar tekniku wkoll. Jien waħda mill-raġunijiet għalfejn nieħu pjaċir nimxi, apparti li nkun qed nosserva u napprezza ħafna n-natura. Imma minħabba l-imbirkin endorphins. Ekku. Tista' tispjegana x'inhuma dawn. Tajjeb ħafna. Mela, bażikament dawn anke nsibuhom f'antidepressants f'pilloli li jitrattaw kemm depressjoni u anke ansjetà, skużani. Illi fortunatament nistgħu nġibuhom b'iktar mod naturali aħna, sa mhux qed ngħidu daw ħajrreplacew il-pilloli ta' xejn minn dan, però min ma jkollu bżonn ċertu kura, xorta dawn l-endorphins illi meta jkunu released mill-moħħ tajjeb ħajġaluna ħossuna aktar kuntenti, iktar kalmi, iktar pożittivi. Dak huwa wieħed ta' burdata tajba. Dak huwa boost eżattament. Ġifieri hemm saying bil-Ingliż vera interessanti. You are just a workout away from a great mood. Għaliex għax huwa approvat illi wara workout int ħadħossok ħafna aħjar. Speċjalment ħanejdu kollox jekk wara dik il-workout tieħu xi shower jew xi banju sħun toħroġ minn hemm ġdid. 100%. Però min għandu peace eżaġerat? Min huwa overweight? Tajjeb għalih li jaqbad u jmur jimxi? Mistoqsija mill-aqwa. Fil-verità, dejjem irdu neħdu parir mediku. Qabel ma nagħmlu kwalunkwe exercise, l-aħjar li neħdu parir tat-tabib tagħna. Però b'mod ġenerali, iva, anzi, min ikun obeżi, iktar milli overweight, l-aħjar mod biex jibda huwa li jew jibda jom xi ftit bil-mod, jew jimxi xi ftit bil-mod. Għaliex? Għax tipikament jekk aħna nkunu lna snin dejjem bil-qiegħda, jekk nibdew nagħmlu ħafna impatt f'qasir żmien, iċ-ċans huwa li nistgħu anke nweġġgħu. Ma ssirx dejjem, però ċans qiegħed hemmhekk. Sfortunatament però Jean-Claude ikun hemm min jieħel ma dal-punt li jgħid m'hawnx bħalek, il-mixi huwa perfett għalija, nieħu pjaċir, ħanibqa' nagħmlu, nagħmel lilu biss. Dejjem huwa aħjar mix-xejn. Però biex inkomplu nibnu, biex inkomplu nagħmlu progress, il-mixi mhux se jkun biżżejjed. Assolutament. Jiġifieri meta l-persuna rat li jagħmel ċertu kambjamenti, rat ċertu anka forsi tibdil fil-mod kif jiġu għal-ħwejjeġ. Jekk tibqa' dejjem tagħmel l-istess mixja, ngħidu aħna l-istess tul ta' ħin u l-istess speed, l-istess aġilità, tajjeb. Ġismek ħajdra? Ġismek ħajdra u mhux ħajtik ir-riżultati. Dik il-problema. U ħafna nies jaħlu hemm. Jiġifieri inti qed tgħidilna illi jekk persuna tagħmel pereżempju kilometru f'siegħa, tagħmel kilometru f'siegħa kull darba, għall-bidu ħatonqos. Imma jekk ħatibqa' tiekol bl-istess mod,
ifisser li wara ċertu żmien tista' xorta żid U fil-pis. nistgħu naqbdu għom it-tnejn li huma fil-fatt. Jekk inti tibqa' tikol l-istess u titrenja l-istess, li l-ġismek mhux qed ittieħ stimulu ġdid. Mela m'hemm xejn ġdid illi hu qed jimprovja biex jipprova jilħaq ċertu livell. Allura inti il-fat loss tiegħek ħajjeħel hemmhekk għal xi żmien jekk mhux b'mod indefinit. Xi jkun iktar xi ħaġa. Ġifieri daw iż-żewġ nisa li għandi hawnhekk. Sewwa. Sewwa, daw jista' jkun illi tnejn li huma jimxu l-istess ammont, jitħabtu bl-istess mod, jieklu l-istess mod u jkollhom din il-figura? Mhux neċessarjament għax normalment imbagħad ħajkun ivarja anke forsi il-profile mediku tagħhom. Mela jista' jkun li l-persuna tar-roża anke jkun hemm xi diffikultajiet komuni bħal pereżempju t-tajroid timxi iktar bil-mod, pereżempju. Però b'mod ġenerali, tajjeb, aħna rridu naraw illi aħna qed niklu anka għal bżonnijiet tagħna. Mela jekk forsi l-persuna tal-blu, l-persuna tar-roża, it-tnej huma attivi l-istess. U tnej ngħidu aħna jiklu l-istess ikel, mhux se jkollhom l-istess riżultati xorta. Għaliex? Għax anke fejn tidħol il-ġenetika, Jean-Claude, irridu nużawha għal vantaġġ tagħna. Mela jekk tkun persuna illi tkun ftit suscettibbli, illi ċertu ammont ta' karboidrati iktar hemm ċans li jiġu storjati bħala xaħam, mela trid toqgħod ħafna iktar attenta minn persuna li forsi il-metabolizmu tagħha jaġġel daqsxejn iktar ġenetikament hija ftit iktar irqiqa fejn hemmhekk dik il-persuna tista' tuża dawk il-karboidrati b'iktar mod effiċjenti, allura x-xaħam ma jkunx storjat. Qed nitlu f'ħafna dettalji fil-ġimgħat li dejjin iva ngħadduhom anke. Issa, il-biċċa din, jien hekk qed nifhem sew inti qed tgħid lil kull man segwina illi jekk persuna ħażit l-isforzi tagħha ħataħraq iktar kaloriji. Bla dubju ta' xejn. Jiġifieri mhux bil-forsi nżidu l-ħin u din hija xi ħaġa li vera importanti li nwasluha Jean-Claude. Jiena nista' pereżempju nimxi minn hawnhekk minn dan l-istudju sal-Knisja ta' Santa Elena, pereżempju, u toħod li kwarta. Jekk f'dik l-istess kwarta jiena xili nimxi daqsxejn iktar, ngħidu aħna naf forsi sal-kappella li hemm viċin il-Knisja, avolja jiena xorta użajt 15 minuta, il-fatt li għamilt iktar distanza, jiena ħalla aktar riżultati. Mela ħafna nies jaħsbu, all right, mela nibda nagħmel satej, exercise floksija, mhux il-każ, anzi, studji sabu illi jkun aħjar li inti tintensifika. Jiġifieri inti forsi taġġel iktar, pereżempju, jekk titkellmu fuq il-mexi. Għalhekk ħatasal iktar il-bot. Ekku, però inti tista' żomm l-istess ħin. Jiġifieri hija x'tagħmel mhux kemm iddum l-aktar li għodd. U fidejkom, dina tot f'kollox. Jgħod x'tagħmel f'dak il-ħin li għandek. U la meta tasal, qas meta tibda, ġifieri tistgħu taqbdu u tibdew eżatt wara l-programm. Anzi għal fini ta' saħħitkom anke waqt il-programm u titilfu biċċa, ma bad għażlu intom. Mill-banda l-oħra, persuna illi bdiet għaddi ġimgħa forsi 15 minn xahar, meta tgħid isma' jiena ġismi flaħ iktar li nista' immora l-iktar sforz. Tajjeb ħafna. Mela. Kif ħadd induna, hemm xi ħaġa li turik? Ġismek stess normalment ħajtik is-sinjali. Mela bħal meta aħna ġieli nqumu mis-sodda isek ma tiftaħ għajnejk tgħid naħseb ma niflaħx. Ma ġie l-ebda tabib jgħidlek inti marit, ħassejtek li inti ma tiflaħx, tgħid aħjar inċempel sekk illum mix-xogħol. Jew aħjar illum m'għamux training, ġismek urik. L-istess kunċett ħajjiġri fl-exercise. Mela jekk jiena bdejt nagħmel A, B u C biex inġibu eżempju, u wara li qed nagħmel is-sida l-aħħar qed ngħid imma isni nista' nagħmel iktar. Inti ta' min tmur għall-letter D imbagħad nagħmel xi ħaġa oltre. U dan mhux bil-forsi ikun illi ntawwal kif qed nitkellmu d-distanza, jista' jkun ngħid isma' wasal iż-żmien li nieħu parir fuq li ma' exercises ħanagħmel forsi anke mid-dar stess. Li fil-ġimgħat li ġejjin ħabdew nagħtu anke idejat. Għalfejn għandi dejjem neħel għall-mixi. Għax kif għedna, iktar mandumu waħli mal-mixi biss Jean-Claude, iktar anke ħajjeħel l-ammont ta' xaħam li għandna. U biex nagħmel punt importanti, ix-xaħam tajjeb, mhux kwistjoni ta' iktar ma jinżel in-numru tal-miżin, mela iktar ma nitlef kilo jiena iktar aħjar. Għax speċjalment, di vera interessanti, min jibqa' jimxi dejjem fit-tul, iċ-ċans kbir huwa li apparti x-xaħam, anzi kważi x-xaħam bil-kemm jaħarqu, ikun qed jaħraq qar minn hekk il-muskolu. U l-problema tkun hawnhekk. Illi meta aħna nibdew naħarqu mill-muskolu illi għandna, indirettament u direttament aħna letteralment qed nagħmlu ċertu ħsara lil progress tagħna għat-tul ta' żmien. Għaliex? Għax dak il-muskolu qiegħed hemm biex ikompli jiekol mix-xaħam li għandna. Mela jekk naħarqu lill-muskolu,
m'hemmx biżejjed għodda biex ngħidu naħdmu. biex inkomplu naħarqu dak ix-xogħol. Weġġaw ukoll. U hemmhekk- Hemmhekk jiġu l-injuries. Hemmhekk fejn jiġu l-injuries għax inti iktar ma tkun batut, iktar hemm riskju. U sfortunatament il-mixi fit-tul huwa assoċjat ħafna ma' telf ta' muskolu. Għalhekk naraw Iġifieri, l-laħwa, għalhekk qaqqadtom flimkien inti kemm għamilt biċċa xogħol tajba. Iġifieri, il-mixi fit-tul jista' jibda jnaqrilna mill-muskoli. Ekku. U għalhekk min irid jaħraq ix-xaħam kull ma jrid jagħmel huwa li jintensifika iktar fil-ħin li diġà Mhux bħalek, bleżatt, għax bażikament anka xejn ġdid. Jekk naraw atleti dawn issa li jagħmlu l-maratoni, Jean-Claude, inti qiegħed fl-isport ukoll taf daqsi, ikunu nies illi tarhom litteralment irqaq ħafna. Ekku. Mela bla muskolu u bla xaħam ta' xejn kważi. Ikkumparaw ma' min jagħmel l-sprints. Tgħidli hawn qed nitkellmu fuq livelli elit. Vera. Ma dawk huwa l-iktar eżempju ċar. Ekku l-iktar eżempju ċar, illi dawk l-sprinters ikunu muskulati b'saħħithom u xorta ma tantx ikollhom xaħam. Għaliex, għax anke dak it-tip ta' training li qed jagħmlu direttament u indirettament qed jaħarqilhom ix-xaħam. U l-pis tagħhom ġieli jkun 4 darbiet aktar minn il-liħa. Kont ta' feżar senajt għax dik l-punt kollu. Ġifier il-pis jista' jkun ta' litteralment fi xkil għalina. Għax jekk neħlu basta jinżel dak in-numru. Aħna hemmhekk inkunu qbadna triq perikolusa. Minn mill-karriera tiegħi fl-isport u fil-ħajja tiegħi li hija kontinwament man-nies, xi ħaġa li dejjem inkwetatni hija l-mistħija. Iva. U ħafna ma jgħidulek ismajna ma nirrikorrix ġo gym, ġo fitness center, għaliex nistħi, għaliex ikun hemm daw in-nies kulħadd format, eċetera. U jiena għandi zaqqi kbar minn sidri. Da huma d-diskors li jitkellmu ħafna nies miegħi. U jgħidulek nixtieq li nagħmel xi ħaġa, imma anke biex noħroġ barra niddejja għax inħoss ħafna drabija fil-moħħ illi dak li jkun ħajqgħod iħares lejja meta miexja jew meta miexi. Hemm xi alternattivi oħrajn? Mela, normalment l-alternattiva tkun psikoloġikament, Jean-Claude. Għaliex, għax jekk jien xi ħaġa rrid nagħmilha, ħa nagħmilha bis-sewwa jew bid-newwa kif jgħidu. Ġifieri hekk xi ħaġa vera rrida, vera nixtieqha, ħa nagħmilha kosta kollox. Ġifieri niltaqgħu ma' nies illi huma iktar minn 200 kilo, illi huma jgħidu isma' naf li nies ħajħarsu lejja, naf li ħajtkerħuli, ma jien għandi bżonn ninbidel. Għax jew ħa noqgħod għal dak li jgħidu li jaħsbu n-nies, jew inkella litteralment jiena ħajspiċċa bil-familja kollha d-dur miegħi u forsi nistanka li nħalli anke lill-familja b'membru nies. Tajjeb ħa nitkellmu ċar. Issa, jekk aħna minn naħa l-oħra ħanqogħdu nsibu kull skuża, dejjem ħajkun hemm u daqqax m'għandix aptit, u daqqax L-iktar ħaġa faċli dik. L-iktar ħaġa faċli. U fil-fatt, semmejna gym, nistgħu nsemmu l-istess fitness centers, sports, youth nurseries, etc. ħafna jaħsbu. Illi dawk qegħdin hemmhekk għal minnu diġà perfett. Fil-verità it-tabib qiegħed hemm għall-marid. Il-ġim qiegħed hemm mhux biss għal min irid ikompli tejjeb il-livell tiegħu, imma l min anke għadu ma bedix. Jiġifieri mhix kwistjoni ta' irrid inkun top biex jiena mmur xi post hekk, anzi, għandi iktar bżonn illi jiena nagħmel xi ħaġa illum qabel għada għax jiena forsi nkun daqsxejn overweight jew obeżi. Jiġifieri hija kollha purament psikoloġika l-ħaġa u li rridu nagħmlu nagħti parir żgħir ikun dan Jean-Claude. Dawk l-affarijiet li jdejquk, iktibhom fuq karta. Għax meta tarahom imniżlin quddiemek, ħatkun kapaċi tirraġunhom iktar u kultant tgħid tara naqrejna di għaddiet li minn moħħi. Naf waħda pereżempju bdiet minn 200 kilo u llum qiegħda hekk. Jiena għax għandi 80 kilo qed nisħi għax in-nies jafuni ta' 60 u għandi 20 kilo aktar milli kelli qed nisħi noħroġ mid-dar. Normalment insibu skuża li dak ikun comfortable li nibqa' d-dar inkun komda. Li fil-verità tkun skomda. Mela, internament tkun skomda. Però tħossok isek fir-refuġju tad-dar, allura nsibuha bħala raġuni valida f'moħħna. Li nibqgħu ġewwa u nżidu nieklu nkomplu. Matteus, grazzi ħafna. Grazzi ħafna lilek. Jalla li din is-sezzjoni ispirat il-diversi, jekk inti tixtieq tagħmel kuntatt magħna, kull ma trid tagħmel huwa tibatilna fuq il-paġna ta' Facebook u nkun l-aktar persona kontent li nista' ngħaddik ma' Matteus sabiex ikun qiegħed jigwidak kif il-ħajja tiegħek tista' timxi għall-aħjar. Grazzi mill-qalb. Grazzi lilek.